Il-paċi magħkom, jiena Fader Ġetro, Patri Kapuċċin, qiegħed fil-Kunvent tal-Kalkara bħala fraternità u x-xogħol tiegħi huwa fil-qasam tal-formazzjoni u tal-akkumpanjament u naħdem ukoll maż-żgħażagħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kull. U miegħek ukoll. Hekk jew fil-bidu ta' din l-Ewkaristija kif nagħmlu f'kull Ewkaristija narfu n-noqqasijiet tagħna, imma nagħmlu dan bl-għarfien tal-imħabba infinita ta' Alla. U lek narfu li aħna dnibna, imma narfu wkoll li Alla huwa ħnina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu l-mulej Alla tagħna. Ħajħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ħniena, Kristu ħniena. mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-ħniena tiegħek biex nuru l-indiema tagħna, billi nbidlu ħajjitna u nitħarġu b'emejjel tajba u biex b'qalb safja nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek, ħalli bekk nitħejjew sewwa l-festi tal-Eid. U dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: Mur u inżel għax tħassar il-poplu tiegħek li int tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li jien awrejthom, għamlu għalihom oġol tal-metall imdewweb, niżlu wiċċhom fl-art imuh u offrewlu sagrifiċċju u qalu: Dawn huma l-Alla tiegħek Iżrael li tellawk mill-art tal-Eġittu. U l-mulej issokta jgħid lil Mosè: Jien ħares lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras jibsa. Ħallini waħdi issa, ħalli nixel bil-korla tiegħi għalihom u neqridhom u lilek nagħmlek ġens kbir. Mosè mbagħad talab bil-ħniena quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: Għaliex mulej tixel bil-korla tiegħek għall-poplu tiegħek li int bħila kbira u bit qawwija ħriġtu mill-art tal-Eġittu? L-għala għandhom jgħidu l-Eġizzjani: Araw x'den jagħmlilhom, ħariġhom biex itemmhom fil-muntanji u jaqridhom minn wiċċ l-art. Erġa' lura mis-saħna tal-korla tiegħek u reġa' lura ħsara li trid tagħmel lill-poplu tiegħek. Ftakar f'Abram, f'Iżak u f'Iżrael, il-qaddejja tiegħek li int ħliftilhom bik innifsek u għedtilhom: Inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema. U din l-art kollha li jiena wett nagħtiha lil nisilkom bħala wir tal-dejjem. U l-mulej nidem mill-ħsara li qal li kien ser jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ftakar fina mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Ftakar fina mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Għamlu oġol ħdejn il-ħoreb, qimu xbija tal-metall imdewweb. Bidlu l-Alla il-glorja tagħhom ma' xbija ta' kendus jiekol il-ħaxix. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. U nsew l-Alla li salvhom u għamel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Kien għamel ħsieb li jaqridhom li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jaqridhomx. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek.
Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: kieku jien kelli nagħti xhieda fuq innifsi, ix-xhieda tiegħi ma kinitx tkun minnha. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi u jiena naf li x-xhieda li jagħti fuqi hu hi minnha. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u ta' xhieda għall-verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien musbih jixelu jiddi u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tan il-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jiena qiegħed nagħmel, jiġdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti x-xhieda fuqi huwa dak stess li batni, il-missier, li intom laqgħat smajtu leħnu u lanqas rajtu l-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom, għax intom m'intomx temnu lil dak li huwa bat. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fiha hemm il-ħajja ta' dejjem. Din tagħti xhieda għalija, u madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jiena ma nieħu ebda glorja mill-bnedmin, imma jiena lilkom nafkom, naf li l-imħabba ta' Alla ma tinsabx fikom. Jien ġejt f'isem missieri u intom ma lqajtunix, jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu stess intom tilqawh. Imma kif jista' jkun li temnu intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla waħdu? Xejn la taħsbu li se nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier. Dak li jakkużakom huwa Mosè, li fih għedtu it-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu lili wkoll, għax Mosè fuq ikiteb. Imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li se ngħidilkom jien? Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm fraġli l-fidi fil-ħajja tagħna, kemm faċli li nitilfu l-fidi tagħna. Xi ħaġa tmur żmerġ, xi ħaġa li lili tiskomodani. U arani niddubita, arani naqta' qalbi, jew ukoll arani noħodha kontra Alla. U ħafna drabi f'dan il-problema tkun il-moħħ ċkejken tiegħi. Għaliex? Huwa proprju dak li smajna fil-qari llum kemm mill-ktieb tal-Eżodu kif ukoll mill-Evanġelju skont San Ġwan. Hekk fil-qari rajna il-poplu ejjien bil-mixi fid-deżert. U x'jagħmel quddiem din lejja, quddiem dan il-qtieħ ta' qalb? Joħloq oġol u jqimu għax dak li jaf il-poplu. U l-istess il-Lut fl-Evanġelju skont San Ġwan, meta Ġesu jisfidhom hekk fuq il-fidi tagħhom kif ħarsu lejh, li jgħidulu huwa aħna dan nafu, aħna din il-fidi tagħna u ma nixtiequx li nbidluha, ma rridux li nbidluha. U moħħna hekk jagħmel ukoll. Ħafna drabi aħna immorru għal dak li nafu, immorru għal dak li jiġina komdu, li jiġina faċli. U allura tajjeb illi fil-momenti ibsin fil-ħajja, għax fil-momenti faċli eħfef biex nemnu, fil-momenti diffiċli tajjeb li noqogħdu attenti mill-loġol tad-deb tagħna. U x'inhu dan l-loġol tad-deb tagħna? Hekk kif smajna il-poplu jagħmel loġol mill-imsielet tagħhom, mill-ġojjelli tagħhom, minn dak li kellhom, minn dak li ġabu magħhom fl-istorja. Meta l-fidi tistedinna biex nissuperaw lil nfusna, kelma ftit ilek li nittraxxendu lil nfusna. Għaliex għax huwa proprju l-bniedem il-ġdid illi l-mulej Ġesu ġi biex jagħtina fil-ħajja tagħna, li huwa hu stess.
U allura hekk quddiem l-isfidi, quddiem il-mart, quddiem il-gwerra, quddiem l-inġustizzja, quddiem il-bidla, ejju noqogħdu attenti li ma jeħilx Alla magħna. Ma nagħmlux dak li dejjem għamilna, dak li jiġina faċli. Imma nħallu l-isfida tal-kelma li tissuperana. Inħallu il-kelma tħeġġiġna fil-ħajja tagħna. Inħallu l-kelma tisfidana. Fl-aħħar mill-aħħar inħallu lill-persuna ta' Ġesu stess illi jkunu li jisfidana. Biex ma ngħixux ta' bnedmin qodma, il-bnedmin jiġifieri f'Adam biss, imma nkunu bnedmin ġodda, l-bnedmin fi Kristu, li huma l-bnedmin tal-fidi, il-persuna li temmen, il-persuna li tafda falla, li tabbanduna, li tintelaq falla. U allura meta ma nifmux, meta l-istedina, meta l-ħajja tagħna anzi tisfidana xi ftit u nħossuna skomdi, nħossuna qed naqtaw qalbna. L-istedina hija proprju biex aħna nagħmlu l-pass fil-fidi, biex ma mmorrux lura għall-loġol tad-deb tagħna, għal dak li dejjem għamilna, għal dak li nafu. Imma nagħmlu l-pass tal-fidi. Fl-aħħar mill-aħħar huwa l-pass fid-dlam. Imma nafu li minkejja li jinħass fid-dlam, dak il-pass nagħmluh fi Kristu, għax nagħmluh bil-fidi. U għalhekk il-fidi fl-aħħar mill-aħħar kif nafu hija don mhix xi ħaġa li nistgħu noħolqu aħna fil-ħajja tagħna. Il-kelma stess tgħidilna li l-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma, ma mhux biss. Jeħtieġ li l-kelma nismagħha, nikkontempla, nitlob biha, ġifieri nirrifletti fuqha. Imma mbagħad jeħtieġ li nagħmel il-pass fid-dlam li minkejja li qudiemi nara dlam, imma nagħmel il-pass u ngħidlu mulej Ġesu jien nafda fik minix se ndur għall-loġol tiegħi, imma se nħares lejk, se nafda fil-missier u se nintelaq. U għalhekk jew hekk il-ħajja tagħna nagħmluha ħajja kontinwa ta' talb għall-fidi, għax il-fidi hija don u allura jeħtieġ li nitolbu lil mulej biex fil-ħnina tiegħu ikompli jberikna bil-fidi fil-ħajja tagħna. Ħuti eżis, nitolbu lill-Alla missierna biex iqiegħed il-liġi tiegħu fina u jiktibha f'qalbna, ħalli hu jkun Alla tagħna u aħna l-poplu tiegħu. U għalhekk intennu għal kull talba, bierek il-poplu tiegħek mulej. Bierek il-poplu tiegħek mulej. Għar-reliġjużi kontemplattivi biex joffru ħajjithom u jidħlu quddiem Alla għal ħuthom il-bnedmin, nitolbu. Bierek il-poplu tiegħek mulej. Għal dawk il-bnedmin li warbu lilek Alla ħajju veru u ħolqu idu li oħra, nitolbu. Bierek il-poplu tiegħek mulej. Għal min jagħti xhieda siekta tal-imħabba ta' Kristu billi jġorb fidi qawwija s-salib tal-mart u tad-tbatija, nitolbu. Bierek il-poplu tiegħek mulej. Għalina billi nsiru midħla tal-kodba mqazza u fihom insibu lil Kristu id-dawl tal-ħajja u l-imġiba tagħna, nitolbu. Bierek il-poplu tiegħek mulej. Aħfer mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek għax aħna rridu nfittxu lilek u l-qawwa tiegħek li ssalvana bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamelu Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek ingħaddaf lilna bnedmin dajfa minn kull ħażin u jkun dejjem il-ħarsien qawwi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Intritna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tjieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art l-imlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Franġisku l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk f'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew se nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet
Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-silem, nagħtikom is-silem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Min qalbna nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Sabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Itqarbina li għamilna mulej issaffina u teħlisna minn kull dnub
biex il-kuxjenza tagħna tinħal minn kull irbit ta' ħtija u bil-grazzja tiegħek niksbu fejqan sħiħ. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna lik isma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix it-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierek inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierek inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma tal-btana, Ġesu twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek fridna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu bħala Alla fit-tieġ ta' Kana. Missierna, illi inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma tal-btana, Ġesu twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek fridna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierek inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Unbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja ant mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa.
Umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek fridna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżnata kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa, umbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben
u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna, illi inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix it-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, Umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina. Slima lik, Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik lilek ingħajtu għali xaħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnin tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni u għall-bżonnijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħanix it-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier eterna Alla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om il-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqar. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdussija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Avorju. itlob għalina, Dar tad-deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġ tal-immigranti. itlob għalina, Faraġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnissla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana imtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddissin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.